ninżlu għarkubtejna fis-skiet. Ftakar fil-ħnina tiegħek mulej u ħares dejjem u qaddes lil qaddejja tiegħek li għalihom ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għid u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi jsib ir-risq, jintrefa', jola u jkun il fuq minn kulħadd bħalma ħafna indexu minnu. Għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisha ta' bniedem. Hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Quddiem u slaten jalqu ħalqhom, għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwered riħ il-mulej. Bħal xitla kiber quddiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda bsura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżelbla u nwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħalma wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżdu rafa fuqu l-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjuf fi xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swad tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna lkoll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu u l-mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna lkoll. Ħaqruh u waqgħet għalihom bla biss ma fetaħ fommu bħal ħaruf maħut tal-qatla u bħal naġa imbikma fit minn iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva, għaġtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fi dnub il-poplu tiegħi kien midrub u taw qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh, għalkemm ma għamel ebda deni
u minn fommu ma ħarreġ ebda qerq, iżda l-mulej joġbu jaksu bil-mart. Tolli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni. Huwa għad jara nisel u jtawlu jiemu, u rrieda tal-mulej jisseħ bih. Wara d-basija tiegħu għad jara d-dawl. Jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika il-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitaba biħu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin, għaliex huwa offra ruħu għall-mewt u kien madut mal-midinbin. U li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Missir nerħi ruħi fidejk. Flimkien. Missir nerħi ruħi fidejk. Fik mulejjin nistken, tħallini għatni nfixel, fidejk nerħi ruħi, int lisni mulej għalla veru. Flimkien. Missir nerħi ruħi fidejk. Alle dewati kolla jien sirt ħaġa ta' zebli, ta' twerrira l-ġirien tiegħi u ta' biżal min jafni. Flimkien. Missir nerħi ruħi fidejk. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni, insewni bħal wieħed mejjed, irmewni bħal ġarram kisra. Flimkien. Missir nerħi ruħi fidejk. Imma jinfik nitma' mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int, fidejk xorti għalisni min tledawa, u minn dawk li jehduwa kontrija. Flimkien. Missir nerħi ruħi fidejk. Nemmen li għat nara it-tiba tal-mulej, farti l-ħajjin, it-tama fil-mulej, somsiħu għawi għalbek, it-tama fil-mulej. Flimkien. Missir nerħi ruħi fidejk.
terhi ruhi fidejk. Qari mill-Ittra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir, li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nisħarruha. Għax aħna m'għandniex il-qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma aħna għandna wieħed kbir li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex neqgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min kien jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Gloria uti fili la Cristo. Gloria uti fili la Cristo. Minħabba fina Kristu abda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, għalhekk Alla li sas-mewit, u zejnu blisem li hu fuq kull isem. Gloria uti fili la Cristo. Minħabba fina Kristu abda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, għalhekk Alla li sas-mewit, u zejnu blisem li hu fuq kull isem. Gloria uti fili la Cristo. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda, dak li jittradih, kien jafu l-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġem ma' soldati u xi għases minant il-qassisin il-kbar u l-Farizej u marbihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom: Lil min qegħdin tfittxu? Huma weġbuh. Lil Ġesu ta' Nazaret. U qalilhom: Jiena hu. Ġuda, dak li tradih, kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu, huma resqu lura waqgħu mal-art. Raġa staqsihom u huma qalulu: Lil Ġesu ta' Nazaret. Ġesu weġibhom: Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal: Minn dawk li tajtni
anqas wieħed biss ma tlift. Xmun Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatallu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil Pietru: Erġa' daħħal is-sejf fil-għant tiegħu. Forsi il-kalċi li tani missieri ma nixorbux? Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-asis tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħadu ħantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien ta' parir li l-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut tal-poplu. Xmun Pietru u d-dixxiplu l-ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir fl-imkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu l-ieħor li kien mitħla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lil Purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru: Inti m'intix ukoll wieħed mid-dixxiepli ta' dan ir-raġel? U weġiba: Le, minix. Il-qaddejja u l-asis kienu kebsu n-nar mill-faħam għax kien il-bart u għadu hemm ma' sħana. U Pietru wkoll qatt magħhom ma' sħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxiepli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu: Jiena tħaddiet fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallimt dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru bil-lut kollha u bil-moħħbi ma qed xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semgħuni x'qedtilhom. Huma jafu x'qed. Kif qalek, wieħed mill-asis li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu: Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu: Jekk jien qed xi ħaġa mis-sewwa, urini fejn. Imma jekk qed tissewwa, għaliex terfa' idek fuqi? Imbagħad Anna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa l-qassis il-kbir. Xmun Pietru mela kien qiegħed hemm ma' sħana u qalulu: Inti m'intix ukoll wieħed mid-dixxiepli tiegħu? Immu ċaħat u qal: Le, minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal: Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien? Pietru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih idden is-serduq. Imbagħad ħadu lil Ġesu mingħand Kajfa l-pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitnitsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għid. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom: X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh: Li kieku dan ma kienx raġel ħażin, aħna ma kunniex nagħtuh fidejk. Pilatu qalilhom: Ħuduh intom u ġġudikawh intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-lut qalulu: Aħna ma għandna seta' noqtlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu raġa daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu qallu: Inti is-sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok? Jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-ases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela inti sultan? U Ġesu wieġeb: Int qed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu: U l-verità x'inhi? Kif qal dan, reġa' ħareġ quddiem il-lut u qalilhom:
jiena ma nsejb ebda ħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed flejt. Tridunix neħilsilkom lis-sultan tal-Lut. Huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu Mhux lil dan imma lil Barabba. dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu jagħtuh is-swat. U s-soldati niġġu kuruna tax-xewk u qedu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin qudiemu u jgħidulu Islim għalejk, ja Sultan tal-Lut. u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsejb ebda ħtija fih. u Ġesu ħareġ hemm barra. Libes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom Araw, hawn hu l-bniedem. x'inrawh. Il-qassisin il-kbar u l-għases bdew jgħidu Salbu, salbu, Pilatu qalilhom ħuduh u salbuh intom. Jien ma nsejb ebda ħtija fih. il-Lut weġbuh. Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jmut għax għamel lilu nnifsu binalla. Meta semma dan, Pilatu aktar baża. Reġa' daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu. Int mnejn int Imma Ġesu ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu li ma tkellimx ma tafx li jiena għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta li nsalbek. Ġesu wieġbu. Ma kien ikollok ebda seta fuqi, kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk min ta' lili fidejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem, Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma l-Lut issuktaw jgħidu u jgħidu Jekk teħles lil dan tiksira ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qiegħed jaħodha kontra Ċesari. Meta semaħħom jgħidu dan, Pilatu ġab lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ li Tostrotos bil-ludi Gabbata. Kien jum it-tħejja tal-għid għal-ħabta tas-sitzija. Pilatu qal lil-Lut Arawh is-sultan tagħkom. daw kien fexxew jgħidu. Għal-mewt salbu. Pilatu qalilhom Jien se nsallab lis-sultan tagħkom. imma l-qassisin il-kbar weġbuh. Aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Fl-aħħar tawulhom fidejhom biex isalbuh. Huma ħadu lil Ġesu. Inqumu bil-wifqa. Ġesu rafa' is-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u waħħala fuq is-salib fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kidba rawa ħafna Lut għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kidba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grik. Għalhekk il-qassisin l-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu Ma kienx imissek tikteb is-sultan tal-Lut, imma dan qal jien sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb Issa li ktibt wara li salbu lil Ġesu. Is-soldati ħadu lil bistiegħu u qasmuh ferba, sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejnietom u qalu ma qattewiex iżda nitfgħu x-xorti għalija u lil min tmiss jaħodha. dan ġara biex iseħħ l-iskrittura li tgħid ħwejġi qasmu bejnietom u għall il-bistijej tefgħu x-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela, kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejja qal lill-ommu Mara, hawn u ibnek, imbagħad qal lid-dixxieplu hawn hi ommok. u minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Wara dan, Ġesu, billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-iskrittura qal Għandi la kien hemm bieqija mimlija bil-ħall
huma xarbu sponża bil-ħall, waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħa il-ħall qal kollox u mitmum. imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-tħejja tal-għid, il-Lewt ma ridux li f'jum is-sibt l-itzma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed illi kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrurux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħarġ demmu ilma. Da qiegħed jiġdu mir-rabajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna u jaf illi qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temmnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn Admu ma jkissrulu. U hemm kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid huma tiħarsu lemm innifdu. Wara dan, Giuseppe minn Arimatea, illi kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħbi għax kien jibża mill-Lut, mar u talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħall ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu bil-lejl, ġab miegħu taħlita ta' mor u sabbarra, tiżen xi 100 libra, da tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu, kebbewh bil-faxex tal-għażel bil-fejjaħ kif soltu jagħmlu il-Lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid illi fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm għedu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-Lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Knisja ma tantx tieħu gost toqgħod titkellem fuq dan il-Vanġelu. Għax jitkellem waħdu. U forsi kull kelma iktar li ngħidu tkun żejda. U tfixkel u ttellef il-profondità ta' dak li għadna kif smajna. Hija l-imħabba fil-milja tagħha. Il-bieraħ irriflettejna, meditajna lil Ġesu għal-kubtejh jagħmel xi ħaġa għad-dixxipli tiegħu, jaħsilhom riġlejhom. Il-bniedem li jagħmel xi ħaġa biex iħobb. Illum
qegħdin ngħixu esperjenza wisq iktar profonda ta' mħabba. Il-bniedem Alla Ġesu illi jaġixxi b'imħabba ma' dawk illi jridu jagħmlulu l-ħsara. Jaġixxi b'imħabba ma' diversi sitwazzjonijiet li jiltaqa' magħhom matul din il-ġrajja tal-passjoni. U jekk il-bieraħ Ġesu jagħmel xi ħaġa biex iħobb jaħsel riġlejn id-dixxiepli, illum Ġesu jħalli lil min iħobb jagħmel bih, jagħmel bil-persuna tiegħu dak li jrid. U din hija mħabba wisq profonda, wisq kbira. Meta jint lil persuna li għandek quddiemek tgħidilha jien tant inħobbok li lest li nkun għalik jew li ma nkunx għalik skont kif trid. Meta inħobbu mhux b'dak li nagħmlu għall persuna l-oħra, imma meta nħobbu bil-persuna tagħna stess, saħansitra bil-ħajja tagħna stess. Tant li l-imħabba fil-verità mhix li tagħmel xi ħaġa għal min tħobb, le mhix hekk. L-imħabba hi bil-maqlub. L-imħabba hi li ma tagħmel xejn. Jew aħjar, l-imħabba hi li taċċetta. Taċċetta l-persuna li għandek quddiemek. Taċċetta l-persuni li għandek quddiemek. U din l-aċċettazzjoni mhijiex faċli. Imma din hi l-umanità fil-verità tagħha, din hi ir-regalità fil-verità tagħha. Interessanti, għax fil-proċess li jagħmel Pilatu lil Ġesu jew aħjar ifhmuni sew, li jagħmel Ġesu lil Pilatu, għax mingħajr ma jinduna Pilatu miskejn jispiċċa fi proċessu. Quddiem il-persuna ta' Ġesu Pilatu jitgerfex. U jinduna li għalkemm qed jipprova hu jiġġudika lil Ġesu, imma jinduna li fil-fatt Ġesu qiegħed jiġġudika l-attitudnijiet, l-interjorità, l-integrità ta' Pilatu. Quddiem Pilatu Ġesu jiġi għal darbtejn meqjus bħala il-bniedem u s-sultan. Hawn hu s-sultan tagħkom, jgħidilhom Pilatu lil Lut. Ekku l-bniedem, jgħidilhom Pilatu lil Lut. Min hu l-bniedem ta' veru? Min hu s-sultan ta' veru? Dak li jħobb bdejn it-tejb ta' mħabba. Tkun ħaġa sabiħa li kieku ikollna ftit ċans, ikolkom ftit ċans terġgħu taqbdu l-passjoni skont San Ġwan u tippruvaw tirriflettu kif irreaġixxa Ġesu fid-diversi sitwazzjonijiet tal-passjoni b'mod amorevoli, bl-imħabba. Kull darba jirreaġixxi bl-imħabba. Bl-imħabba u bid-dinjità. Fil-bidu jiġi Ġuda, is-soldati, lil min qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nazaret, b'dinjità kbira Ġesu. Hawn jien ħudu lili lil dawn ħalluhom imorru, araw l-imħabba ta' Ġesu. Kieku rid seta' mexa ftit iktar il fuq, tela fuq l-olja taż-żebbuġ u ħarab fid-deżert u ħadd ma kien isibu. Kieku rid seta' qal lil ta' madwar isma' ippruvaw għamlu xi ħaġa, iddefenduni. Il-bniedem li jħobb kif jirreaġixxi u x'jiġri, min jaqa' il-bniedem li jħobb le jaqgħu Ġuda u s-soldati. Il-bniedem li jħobb u dejjem rebbieħ. Fl-aħħar tal-kapitlu 14 Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna għamlu l-qalb, jiena rbaħt id-dinja.
Irbaħt id-dinja jien li spiċċajt imsallab, qed nikkontemplaw il-mewt tiegħek il-lejla iwa. Rebaħ id-dinja għax l-imħabba tirbaħ id-dinja. U tista' tibqa' sejjer fil-Vanġelu, id-dritt tiegħu quddiem dak li taħdaqqa ta' ħarta, b'rispett kbir. Jekk kienet xi ħaġa ħażina, għandek dritt tissawwatni. Imma jekk kien meċċejn ħażin, għalfejn qiegħed issawwatni. U nistgħu nibqgħu sejrejn. Għandna manwal ta' kif nistgħu nġibu ruħna fis-sitwazzjonijiet kollha tal-ħajja bl-imħabba. Biex verament għada nirxu xtaw miegħu, għada inqumu miegħu. L-aħħar kelma. Fix-xeni li jippreżentalna San Ġwan fuq il-Kalvarju, xeni ta' profondità li ma bħala. Hemm ix-xena tan-nofs illi kellimna dwar għall-Papa meta kien fostna hawnhekk is-Sibt f'Tapinu. Hemm 7 xeni hemmhekk fuq il-Kalvarju. Ġesu li jiġi msallab qalb tnejn bejn żewġ ħallilin, xena fiha ħafna profondità. L-iskrizzjoni dan hu s-Sultan tal-Lut. Dan hu aħna naħsbu li jagħmilha dik biex jgħaddih biżmien lele. San Ġwan l-Evanġelista qiegħed jipproklamah qudiemna dix-xibli tiegħu hekk ikun is-Sultan tal-Lut. It-tieni xena, t-tielet xena. Il-libsa tiegħu li tinqasam bejn erba'. L-erba' tirjieħ tad-dinja, it-tunika, is-saċerdozju u l-Knisja li jibqgħu sħaħ. Ir-raba' xena tan-nofs idur lejn ommu u lejn id-dixxiplu l-maħbub. Il-ħames xena l-ilma għandi laċċ. Is-sitt xena jagħti ruħu mhux imut, jagħti l-ispirtu tiegħu lid-dinja. Is-seba' xena innifda bil-lanza. Nieqfu fuq ir-raba' xena, kelma żgħira ħafna. Mara, hawn u ibnek. Imbagħad idur lejn Ġwanni hawnni ommok. U d-dixxiplu joħodha għandu. Propju f'dak il-mument, meta Ġesu jkun fuq is-salib, ma ninsewx li l-Kalvarju San Ġwanni pinġieħ fi ġinien, bħalma kien il-ġnien ta' Żebbuċ u bħalma kien il-ġnien fejn ġie mitfun Ġesu. Bħalma kien il-ġnien li fih saret l-ewwel ġlieda bejn Adam u l-ħażejn. U Adam tilef, ma' siġra tilef. Issa għandna ġlieda oħra bejn Adam il-ġdid Ġesu u l-ħażejn. U x'jiġri? Ġesu jirbaħ. Jagħti ruħu lill-Missier, fidejk nerħi ruħi, bil-maqlub tal-jagħmel Adam, jitbiet ma jafdaħx lill-Missier. U hemmhekk propju taħt is-salib nittwildu aħna. Aħna nafu t-twelid tagħna, aħna qegħdin hawn minħabba li kien hemm Ġesu fuq is-salib fuq is-siġra li lill-Missier qallu fidejk nerħi ruħi, mhux li rrid jien imma li trid int. Għax taħt dik is-siġra kien hemm Eva l-ġdida, il-mara l-ġdida, għalhekk jgħidilha mara. Ġesu ma jgħidilix ommi, mara. Għax jaf li minna il-mara li hija s-simbolu s-sinjal ta' Sion tirrappreżenta lill-Iżrael kollu l-qadejm minna biżwieġ tagħha miegħu Adam il-ġdejt Ġesu nittwildu aħna d-dixxipli, Ġwanni. U fi Ġwanni hemm kull wieħed u kull waħda minna. Dawn mhumiex ħsibijiet ivvintati mill-Knisja. Mhumiex ħsibijiet ivvintati mis-Santi Padri. Imma r-realtà li jrid iħabbrilna Ġwanni permezz tal-aħbar it-tajba li għadna kif smajna. Allura llum aħna nafu l-bidu tagħna, illum, it-twelid tagħna taħt is-salib. Kif dik l-om dbati dbatija tal-mewt biex tagħti l-ħajja, hekk ġara llum fuq is-salib. Ġesu imut biex jien u int nieħdu l-ħajja, biex hawn il-Knisja li jrida Ġesu, il-Knisja li aħna l-ulied għandna bżonna.
Inhumu bil-wifqa. Nitolbu ħuti Jeżies għall-Knisja Qaddisa ta' Alla biex il-mulejja Alla tagħna jagħtiha sliem u jaqqadha u jħarisha fid-dinja kollha u li jiena jagħtina ħajja ta' kwiet paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għall-Papa Franġisku biex il-mulejja Alla tagħna li jażlu bħala isqof iħarsu jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li l-ħaq tiegħek u s-sies tal-ħolqien kollu. Fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna. Ħares bit-tieba lil Papa Franġisku magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lil poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna Anton, għall-isfijiet u l-presbiteri u d-djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispirtu Qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi l-ġisem kollu tal-Knisja. Għati widen għat-talb umli tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grat bil-grazzja tiegħek jaqduk b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Nitolbu wkoll għall-katekumeni biex il-mulejja Alla jħenna lihom u jiftħilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubietom fil-magħmudija u jagħmilhom membri ta' Siedna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda, qawwi l-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna. Għatihom twelid ġdid bil-magħmudija u ilqaħħhom fost l-ulied adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Nitolbu wkoll għall-ħutna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-mulejja Alla tagħna jagħtihom li jħabbirku għall-verità u jiġmagħhom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lil uliedek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom. Fil-ħnina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek. Għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'magħmudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għall-Lut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-mulejja Alla tagħna. Jagħtihom il-mulej li jimxu l-qudiem fl-imħabba ta' ismu u fil-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u lil nislu. Ilqa' bit-tieba it-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għall-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemmnux fi Kristu biex l-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll li seħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemmnux fi Kristu imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxejn u nfittxu li nifhmu sewwa il-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċira jfittxu dak li huwa sewwa u jistħoqilhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla li tista' kollox, int ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk
sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel li l-kol kemm huma minkejja tfixkil u n-nuqqasijiet ta' kull xorta jifmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna jmexxi l-fema u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. O Alla li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fit-tieba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jigvernawna. U bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti eżies lil Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull talim qarrieq, ibiet il-mart, ibiet it-teddida tal-gwerra, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll l-irbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, ireġġa' lura lil min huwa imbiet minn daru, lil morda iroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. Fiskiet niftakru f'Ġesu Kristu msallab fl-Ukrajina u mhux biss fil-gwerer li huma mferxa f'partijiet oħra tad-dinja. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġġ tal-imniktejn, qawwa tal-imħabtejn, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Dini l-għoda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna fiskiet. Dini l-għoda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna.
din il-għowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna. Noqogħdu bil-qiegħda, noqogħdu bil-qiegħda.
inmu bil-wifqa u flimkien inkantaw sakemm is-salib jiġi intronizzat fuq l-artal. Gizlek dak ix-xewk kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb aferu ħen Ġesu tiegħi mimma ħila jerfa' jidu fuq ħaddejk kienu l-ħafna Ġesu tiegħi kiem aħaddis min blaħnina Sutijej Rabbilek Sali pahrax Fuspallek Kienu l-ħafna Dnubi tijej Ġesu twajjeb aferru. Kif stajtu tinnotaw, il-liturġija tippermettilna biex illum saħada li bidu tal-velja kull xinnadmi qudiem ġbija tal-kurċifiss namlu s-sinjal tar-reverenza jew il-ġenuflessjoni nilwu rkobtejna bħala sinjal ta' adorazzjoni quddiem din l-għoda li ġabitilna l-fidwa. Ser innalqu din il-liturġija billi jissa tinġab l-Ewkaristija u nirċievu tqarbin imqaddis l-aqwa mod biex nissieħbu mal-passjoni ta' Kristu.
Ejjew nitolbu kif allimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet. Ikkun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħadd jarina. Iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarix lejn tnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok biex din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Dan iskiet ta' wara tqarbejna jew irroddu ħajl il-mulej illi seħibna mal-passjoni glorjuża tiegħu permezz ta' din it-tqarbina mqazza. Sakemm qiegħda ssir il-ġabra nagħmlilkom xi avviżi xieraq illi wara li ntemmu ċ-ċelebrazzjoni inħallu l-Knisja fi skiet bil-ġabra. U dan is-skiet u din il-ġabra titkompla matul il-jum ta' għada sal-ħin tal-velja. Filgħodu fis-7:30 ikun hawn it-talb tas-salmi flimkien magħna s-saċerdoti u fit-8 tibda tħejjija tal-Knisja biex tiġi preparata għal festa l-kbira tal-Eid. Nagħmel appell lil dawk l-irġiel li jistgħu jiġu jgħinu sabiex jitpoġġew il-var lura f'posthom u l-Knisja titħejja. U allura dawk li jistgħu inħeġġiġhom jiġu mit-8 ta' filgħodu l-qudiem. Fil-għaxija fit-8 nagħtu bidu għall-velja tal-Eid. Kif konna hekk numerużi inkomplu. Tkun ħaġa li ma tkunx kompluta jekk aħna nifqu hawn. Illum stqarrejna l-fidi tagħna billi nżilna naduraw l-għowda tas-salib, imma din l-istqarrija tal-fidi tagħna titkompla għada bil-preżenza tagħna hawnhekk għall-ikbar ċelebrazzjoni tagħna l-insara, il-lejl għad-dis tal-Eid. Inħeġġiġkom ħafna anke dawk li jistgħu biex għada jinżommu sawma ta' stennija. Is-sawma ta' Sibt il-Eid, stennija ta' tama għal jum sabiħ tal-qawmin ta' Kristu, ħadd il-Eid. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek taħnina biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Dan il-poplu tiegħek mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek b'tama sħiħa fil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka. Għatih il-maħfra u l-faraġ. Qawwih fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna.